Il-bżonn li jingħata aktar importanza lis-settur marittimu f'pajjiżna kienet it-tema ċentrali li ddominat laqgħa li saret bejn il-Forum Marittimu u l-Partit Nazzjonalista. Il-laqgħa li magħtula semma kif dan is-settur jista' jikber u jkabbar l-ekonomija ta' Malta. Iċ-chairperson tal-Malta Maritime Forum Godwin Sherry f'kumment li tal-Net News sostna li din kienet laqgħa produttiva immens u stqarr li l-membri parlamentari Ewropej futuri jridu jkunu nies kompetenti u li lesti jiddefendu lil pajjiżna. Ir-rispons kien tajjeb ħafna bħalma rajtu u nawguraw li din tiġi f'qafas ta' strateġija marittima għal pajjiż li tkopri mhux biss l-interessi partikolari, imma l-interessi nazzjonali tagħna lkoll. Bernard Grek minn naħa tiegħu spjega kif ir-reputazzjoni ta' pajjiżna għandha tkun b'saħħitha sabiex aktar investiment barrani relatat ma' dan is-settur jersaq lejn Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna wkoll li bosta setturi u entitajiet oħra bħat-turiżmu jridu jimxu 8 feet flimkien u jikkomplementaw lil xulxin sabiex is-settur marittimu jikber u jħalli l-frott. Allum tkellimna mhux biss fuq l-ITS fuq kif ċerti deċiżjonijiet jistgħu jeffettwaw lil pajjiżna ma fuq kif ukoll huwa importanti li jkollna persuni kompetenti f'pożizzjonijiet importanti fil-pajjiż jew ta' rappreżentanza ta' pajjiżna. Il-forum faħħar ukoll il-Partit Nazzjonalista għall-importanza li qed jagħti lis-settur marittimu, tant li l-kap tal-Partit Nazzjonalista għażel li fix-Shadow Cabinet ikollu deputati ffukat biss fuq il-marittimu għax jifhem l-importanza ta' dan is-settur f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li s-settur marittimu jista' jkun mother sector b'saħħtu li jħalli mhux biss xogħol u opportunitajiet varji iżda wkoll pagi b'saħħithom. Direzzjoni ċara illi ritt u għandi Shadow Minister li huwa dedikat fuq il-marittimu għaliex aħna rridu bħala partit anke fil-gvern il-marittimu nagħtuh importanza straordinarja. Nemmnu li jista' jkun mhux biss settur importanti imma jkun mother sector f'pajjiżna li permezz tiegħu ikun hemm ukoll tisjieħ ta' setturi oħrajn. F'din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mid-deputat Ivan Castillo u l-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Peter Agius u Louise Pulis.